Rabja kbira fost il-membri tal-Korp tal-Pulizija wara id-dikjarazzjoni li għamel il-Prim Ministru Robert Abela waqt l-intervista fuq il-Midja Laburista fejn ħabbar li ser ikunu qed jinħafru il-multi lil dawk il-persuni li ma segwewx ir-regoli imposti mis-Superintendent tas-Saħħa Pubblika fl-aħħar ġimgħat fil-waqt li jrid illi tingħata rifużjoni lil dawk kollha li diġà ħallsu il-multa. Miweħel il-multi mhuwiex kriminali. Iżda nixtieq li jkun hemm dal-mekkaniżmu li permezz tiegħu persuna anke jekk diġà ħallset il-multa tkun tista' tapplika biex tinħafer il-multa jekk tħallset diġà tista' tingħata refund lura. Fid-dawl ta' dan, il-Police Officers Union saħqet illi fil-waqt li jirrispettaw id-deċiżjoni tal-Prim Ministru jibqa' l-fatt illi fl-aħħar xhur il-Pulizija kienu fost dawk il-frontliners illi ddedikaw ir-riżorsi tagħhom sabiex jiġu infurzati dawn il-miżuri. L-Union saħqet li d-deċiżjoni tal-Prim Ministru hi waħda inkwetanti ħafna f'każ li dawn il-miżuri jerġgħu jiġu introdotti żgur illi d-deċiżjoni tal-Prim Ministru ser tkun qed tikkomplika l-infurzar. Il-POU insistiet li temmen bisħieħ fl-importanza tal-infurzar ta' dawn il-miżuri. Minħata Malta Police Association iddeskriviet il-kummenti ta' Robert Abela bħala insult kbir għax-xogħol kollu illi għamlu l-membri tal-korp fl-aħħar xhur fejn ħafna minnhom saħansitra ssugraw ħajjithom biex dawn il-miżuri ġew infurzati. Saħqet illi huma l-qrati u tribunali tal-ġustizzja li għandhom il-poteri illi jiddeċiedu l-eżitu ta' kull deċiżjoni u dan mingħajr pressjoni politika. L-MPA sostniet ukoll li din id-deċiżjoni ser toħloq diskriminazzjoni fuq diversi kontravenzjonijiet fosthom illi lanqas min jipparkja l-vettura irregolarment ma huwa kriminal. L-assoċjazzjoni fakret li tul dawn il-ġimgħat numru ta' uffiċjali spiċċaw aggrediti u medda waqt illi kienu qed jinfurzaw dawn il-miżuri u għalhekk tħoss illi id-deċiżjoni tal-Prim Ministru hija ta' insult lejn il-maġġoranza tal-poplu illi żamm id-dixxilpina. Il-POU u l-MPA sellmu lill-membri kollha tal-korp u saħqu illi dawn jixraqilhom aħjar.